it-2-16 ta' Ottubru mat-tokki ta' 3 ta' wara nofsinhar. Karozza bomba fil-limit tal-Bidnija qatlet lil blokker Daphne Caruana Galizia fl-età ta' 53 sena. L-qraba tagħha kienu minn tal-ewwel li identifikawha fuq ix-xena tad-delitt. L-esplużjoni seħħet f'karozz tal-kiri li kienet qed issuq il-vittma u kienet deskritta bħala waħda qawwija ħafna. Caruana Galizia nqatlet f'6 metri il-bogħod mir-residenza tagħha fi-triq il-Bidnija bl-esplużjoni kienet maħsuba biex toqtolha fil-post. Fil-fatt it-tifrik tal-karozza spiċċa falqa fil-viċinanzi. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Prim Ministru Joseph Muscat ikkundanna bl-aħraġ dan id-delitt barbaru. Dakinhar stqarr li ta' istruzzjonijiet ċari biex il-Pulizija u l-Forzi tas-Sigurtà jassiguraw li ssir ġustizzja. Huwa kien ħabbar li kienet tintelab l-għajnuna tal-korpi tas-sigurtà minn pajjiżi oħra. Li ta' istruzzjonijiet lill-Pulizija u lis-servizzi kollha tas-sigurtà tal-pajjiż biex jieħdu kull miżura fl-investigazzjonijiet biex il-ħati jew ħatja jitresqu quddiem il-ġustizzja. Ta' istruzzjonijiet ukoll biex tiġi mitluba assistenza minn korpi tas-sigurtà ta' pajjiżi oħra fl-investigazzjonijiet. Fil-fatt kien biss jumejn wara id-delitt li waslu f'pajjiżna l-investigaturi Olandiżi li wara li ġiet ippreservata bl-aħjar mod iż-żona fejn saħħet l-esplużjoni setgħu jissoktaw bl-investigazzjoni tagħhom. Investigazzjoni li kienet segwita minn dik tal-FBI li waslu f'pajjiżna fit-19 ta' Novembru. L-investigazzjonijiet taw il-frott tagħhom u waslu biex it-tnejn filgħodu jiġu arrestati 10 persuni brabta mal-każ f'operazzjoni li kienet tinkludi il-membri tal-Korp tal-Pulizija, il-Forzi Armati ta' Malta u l-Forzi tas-Sigurtà. Fis-seduta parlamentari li saret dakinhar ta' qtil, il-Prim Ministru wiegħed l-impenn kollu tiegħu u tal-Gvern biex issir ġustizzja. Irrid insostni il-commitment kollu tiegħi politiku, personali, kif ukoll min-naħa tal-Gvern that will leave no stone unturned fuq din l-issue. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija issoktaw fl-aħħar xahar u nofs fejn komplet tinġabar l-evidenza brabta ma' dan il-qtil, evidenza li waslet biex jiġu identifikati is-suspettati ewlenin brabta ma' dan id-delitt barbaru u li mhux esklus ukoll li titfa' dawl fuq bosta omiċidji oħrajn li saru permezz ta' bombi f'dawn l-aħħar sentejn.